Waslu fit-tmiemhom ix-xogħlijiet ta' riġenerazzjoni fil-fost tad-daħla tal-belt li nbidel fi ġnien miftuħ li se jissemma l-arkitett Francesco Lapparelli. Il-fost li għal diversi snin kien fi stat ta' telqa kbira inbidel ta' taħt fuq f'żona ta' rikreazzjoni mill-isbaħ għal familji biex iqattaw ħin ta' mistrieħ. Il-fost li l-istorja tal-bini tal-belt biċċa biċċa huwa maqsum f'diversi żoni u ħoloq bilanċ tajjeb bejn spazji ħodor u spazji miftuħa fejn il-pubbliku jista' japprezza l-fortifikazzjonijiet tas-swar tal-belt kemm il-foss u kemm minn Pjazza Tritoni. Apparti dan saru strutturi li jissimbolizzaw is-swar magħmula mill-ġebla tal-Franka minn Barriera f'Għawdex. Il-pubbliku se jkollu aċċess għal ġnien minn diversi postijiet fosthom permezz tal-lif li jaqgħad il-foss ma' Pjazza Ħelsien. Iċ-Chairman tal-Korporazzjoni għar-Riġenerazzjoni tal-Port il-Kbir, Stefan Zrinzo Zoppardi, qal li l-ġnien se joffri esperjenza unika lil min jużah iżda jħalli impatt estetiku pożittiv fuq l-eluf ta' Maltin u turisti li jkunu deħlin il-belt. Hawnhekk bħala proġett l-intenzjoni kienet illi noħolqu spazju ieħor miftuħ għall pubbliku apparti li nbidlu l-mod l-esperjenza li meta wieħed ikun deħel il-belt. Fejn qabel fl-antika hawnhekk wieħed kien jara post relattivament mitluq. Illum intu diħel il-belt il-ħaqna livell ferm isbaħ dan il-ġnien. Il-proġett ġie komplementat bitħawwi ta' madwar 50 siġra fosthom tal-ballu, tal-luq, tal-ħarrub, taż-żebbuġ u tar-rummin fost oħrajn. Tul il-proġett ġie rrestawrat ukoll il-pont li jinsab fil-foss fejn kienet tieqa fil-ferrovija l-antika. Aktar minn 100 sena ilu, il-pont kien jagħmel parti mis-sistema ta' trasport bil-ferrovija u kien jaqgħad il-Furjana mal-belt. Min-naħa tiegħu il-kap eżekuttiv tal-Korporazzjoni Cino Kawki qal li tul il-proġett il-ħaddiema ltaqgħu ma' bosta diffikultajiet fosthom ir-restrizzjonijiet ta' inġenji li jagħmlu x-xogħlijiet diffiċli. Meta inti tidħol tippjana u tittamel proġett tibda mill-pedamenti tiegħu bir-reservoirs bl-inġenji li rridu jidħlu, l-problemi tal-pont tal-ferrovija u l-loli tiegħu li poġġa fuqna ċerti restrizzjoni tal-ċerti inġenji li setgħu jidħlu hawnhekk kienu kollha sfidi illi kellna nelbu. Mistoqsi dwar proġetti oħra ta' riġenerazzjoni mill-korporazzjoni, is-Sur Kawki ħabbar li fil-ġimgħat li ġejjin se jibdew diversi proġetti fosthom fin-naħat tal-Kottonera. Hemm ħafna xogħlijiet li l-JHRC ħad tkun qiegħda tagħmel fil-belt matul is-sena d-dieħla. Proġetti oħra li għandna bħala korporazzjoni ser nkunu qegħdin inħarsu lejn il-ġnier tal-Mal fil-Furjana u wkoll xi proġetti oħra din id-darba n-naħa tal-Kottonera. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.